F'dawn l-aħħar xarejn 27 persuna inkluż waħda f'Għawdex ingħataw panic alarm minħabba li huma vittmi ta' vjolenza domestika. Tali apparat li ġie introdott fl-aħħar xhur mill-Gvern jingħata lil dawk li jkunu f'riskju għoli wara rapport lill-Pulizija u risk assessment jew meta l-investigaturi iħossu li hemm theddida immedjata. Il-panic alarm jibgħat il-post eżatt tal-persuna direttament lill-Pulizija meta jiġi attivat u joffri sejħa ta' għajnuna immedjata u diskreta. Is-servizz li mhux qed jissostitwixxi t-telefon ta' emerġenza 112 u jista' jitwaqqaf mill-vittma meta trid, tabbar fil-budget tal din is-sena bħala parti mill-istrateġija kontra l-vjolenza domestika u jikkumplimenta servizzi oħrajn bħal helpline 116-006, għajnuna legali u l-formula ta' prevenzjoni. Skont il-kap eżekuttiv tal-Victim Support Malta Brian Farrugia, il-panic alarm hu marbut ma' pjattaforma diġitali li tippermetti lil pulizija tintervjeni immedjatament. Is-sistema qed titħaddem mill-Victim Support Agency flimkien mal-Pulizija, l-FSWS u l-Leża. L-apparat jibqa' f'idejn il-vittma sakemm il-proċeduri tal-qorti jkunu għaddejjin u għandu jiġi ritornat wara li dawn jintemmu u l-periklu jiġi eliminat. Iżda jista' jerġa' jingħati jekk isir rapport ġdid u risk assessment ieħor.